Emenda li ressaq il-Gvern u li għaddiet il-ħamis fil-għaxija mill-Parlament esponit kif l-Oppożizzjoni baqgħet tattakka l-isptarijiet anke f'dan iż-żmien sensittiv, fejn saħansitra qed tipprova toħloq ostakoli biex il-Gvern u l-awtoritajiet tas-saħħa pubblika jibqa' jkollhom għad-dispożizzjoni tagħhom l-attrezzatura kollha meħtieġa sabiex jissiltu il-pandemija. Il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni baqgħet tattakka ftehim li jolqot l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u l-Isptar ta' Kering Grek f'Malta. L-emenda nnotat ukoll kif hemm proċeduri legali pendenti. L-emenda mresqa mill-Gvern għaddiet b'35 vot favur u 29 kontra biex wara l-mozzjoni kif emendata għaddiet ukoll bl-istess ammont ta' voti. Il-Prim Ministru Robert Abela stqarr fil-Parlament kif il-mozzjoni oriġinali preżentata mill-Oppożizzjoni tmur kontra l-ħidma ta' dan il-Gvern biex il-kuntratt jingħata l-interpretazzjoni li tmur favur il-poplu Malti Wawċi. Hemm tliet għażliet qudiemna, l-għażla li nħassru l-ftehim, l-għażla li nkomplu il-ftehim, jew l-għażla li nkomplu bi ftehim rivedut, emendat. Prinċipju wieħed mhux se jinbidel imma. Prinċipju wieħed mhux se jinbidel, il-value for money. Dak hu prinċipju li se jiggwidana fid-diskussjonijiet kollha u li huwa dak li nassikuraw li l-poplu Malti Wawċi jieħu valur tajjeb għal flusu. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn spjega kif il-Gvern ma jistenna xejn inqas minn dak imwiegħed fil-kuntratt ma' Stewart Healthcare. Il-kuntratt huwa fermat bejn il-Gvern u bejn Stewart, dak hu l-kuntratt li hemm u mingħand Stewart nistennew illi għall-flus li ħantuhom ituna dak li hemm fil-kuntratt. Xejn inqas u xejn iżjed. Intant waqt l-indirizz tal-Prim Ministru qam jintervjeni l-Viċi Kap Nazzjonalista David Agius. L-Onorevoli Prim Ministru jgħat jikkwota minn xi ħaġa, kuntratt. Meta jikkwota minn xi ħaġa hija din il-Kamra li għandu jikkwota minn ċerti kwota u jpoġġih fuq il-mejda tal-Kamra. Qed nitolb, Mr. Speaker, biex inti titolbu jpoġġih fuq il-mejda tal-Kamra. Grazzi. Sur President, dan l-intervent li għadu kif għamel l-Onorevoli David Agius juri kemm hu mnalla li l-Oppożizzjoni mhix qed tmexxi l-Gvern f'dan il-mument. Għaliex qed jgħid li qed naqra mill-kuntratt u mhux jirrealizza li qed naqra mill-mozzjoni tagħhom stess.